F'rapport li tressaq quddiem il-Kunsill tal-Ewropa dwar id-drittijiet tal-persuni lesbjani, gay, bisessuali u transessuali saret kritika għan-nuqqas tal-edukazzjoni li qed tingħata fl-iskejjel Maltin dwar l-omosessualità. F'kummenti lil One News, il-President tal-Malta Gay Rights Movement, Gabby Calleja, esprimiet it-tħassib tagħha għal fatt li lanqas fil-kurrikulu l-ġdid m'hemm referenza għall-orjentazzjoni sesswali. Ftit titwila d-dokumenti li ġew pubblikati dwar dan il-kurrikulum u imkien ma sibt referenza għall-orjentazzjoni sessuali, għalkemm hemm ħafna referenzi għad-diversità u l-inklużjoni, però mhux fuq speċifikament kwistjonijiet LGBT u naħseb li dan huwa nuqqas. Inkwetanti wkoll tgħid Gabby Calleja il-fatt li ma ssir l-ebda referenza għal bullying omofobiku li huwa preżenti f'kull skola. Ir-rapport jagħmel ħafna referenzi u rakkomandazzjonijiet dwar id-drittijiet ta' persuni transessuali u bħala eżempju isemmi d-dettalji ta' dak li qed tgħaddi minnu f'Malta ġewwa nkassar. Fil-verità ħafna minn dawn ir-rakkomandazzjonijiet qed jerġgħu jafsu fuq il-punti li aħna ridna nindirizzaw bil-liġi li proponejna għal persuni trans. Ġifieri jidher li d-dokument tagħna huwa fuq l-istess linja ta' dak li qed jirrakkomanda il-Kummissarju għad-Drittijiet tal-Bniedem tal-Kunsill tal-Ewropa. Malta tissemma wkoll bħala wieħed minn pajjiżi fl-Ewropa li ma jagħti ebda għarfien legali lil koppji tal-istess sess li jkunu f'relazzjoni. Gabby Calleja tgħid li r-rapport għalkemm ma jgħidx direttament li għandu jkun hemm żwieġ bejn koppji tal-istess sess qed jirrakkomanda li f'kull pajjiż ikun hemm xi tip ta' rikonoxximent illi jipproteġi drittijiet fundamentali tal-koppji.